It-turisti u li fi stabilimenti ta' akkomodazzjoni primarjament lukandi żdiedu b'4.5% tul ix-xahar ta' frar. Dan skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li kompla jikkonferma kemm din is-sena reġgħet bdiet tajjeb għas-settur tat-turiżmu b'tarif il-ġimgħa li għaddiet diġà indika rekord fil-kwantità ta' cruise liners li daħlu Malta fl-ewwel kwart tas-sena. It-turisti fil-lukandi li jinkludu wkoll il-Maltin telgħu għal 95,351 filwaqt li li jammontaw għal 487,364. Kull kategorija reġistrat titjib l-iktar waħda li ġibdet turisti leja kienet dik ta' erba' stilel li ħadet 52.3% tal-klijenti li għaddew xi jiem f'xi lukanda. Żjara medja damet 5.1 ilili u dawn iċ-ċifri jfissru li kienu 46.7% tas-sodot. Dan ifisser li fl-ewwel xarejn tas-sena turisti żdiedu b'3% u li b'2.8%.